Malta tista' isservi ta' pont biex isaħħu ir-relazzjonijiet bejn l-Iżrael u l-Unjoni Ewropea. Dan kien il-messaġġ li wassal il-Prim Ministru Joseph Muscat meta il-ħamis filgħodu iltaqa' mal-President tal-Iżrael Shimon Peres fl-uffiċċju tiegħu f'Ġerusalemm. Il-Prim Ministru semma li l-ikbar tħassib illi bħalissa għandu huwa dak li qed jiġri fil-Mediterran. Qal li l-ġimgħa l-oħra Malta salvat 120 Sirjan u matul il-lejl li għadda l-Forzi Armati salvaw grupp ieħor ta' Somali. Għalhekk dak li qed jiġri fil-Mali, fis-Somalja jew inkella fis-Sirja qed ikollu effett dirett fuq pajjiżna u fuq l-Ewropa. U qal li l-poplu Malti qed jifhem li l-istabilità f'dan ir-reġjun jiddependi fuq l-istabilità fil-Mediterran. Minħat tiegħu il-President Shimon Peres qal li relazzjonijiet bejn iż-żewġ pajjiżi minn dejjem kienu tajbin u enfasizza l-interess tal-Iżrael fl-Ewropa u fil-Mediterran. We are both interested in the Mediterranean and interested in Europe. And Europe has selected two islands to be represented in the sea, Cyprus and you. Peres qal ukoll li jinsab imħasseb bis-sitwazzjoni fl-Afrika ta' fuq kif din qed tinbidel. Wara il-Prim Ministru u d-delegazzjoni Maltija kellhom taħdidiet ma' l-ogħla uffiċjali tal-kwartett li twaqqaf fl-2002 u jinvolvi l-ġnus Magħquda l-Unjoni Ewropea, l-Istati Uniti u r-Russja. Il-kwartett għandu mandat li jgħin fid-diskussjoni ta' paċi fl-Lvant Nofsani u jgħin fl-iżvilupp ekonomiku tal-Palestina. Din il-laqgħa saret fuq stedina illi saret lill-Prim Ministru Malti mill-eks Prim Ministru Ingliż Tony Blair li mexxi l-kwartett. Iktar tard il-ħamis fil-għaxija, il-Prim Ministru żar l-uffiċċju tar-rappreżentanti tal-Unjoni Ewropea fl-Lvant ta' Ġerusalemm fejn kellu taħdidiet mal-kap ta' dan l-uffiċċju il-Malti John Gatrater. Hawnhekk id-delegazzjoni Maltija kellha wkoll laqa mal-kap tal-Organizzazzjoni għall-Ħelsien tal-Palestina il-PLO Hanan Ashwari. Jakkumpanjaw il-Prim Ministru fiż-żjara tiegħu fil-Iżrael u fil-Palestina il-Ministru għall-Affarijiet Barranin George Vella, il-Ministru għat-Turiżmu Carmenu Vella, kif ukoll il-Deputat Parlamentari Charles Baħaġer li huwa il-konsulent tal-Gvern fuq il-proġetti.